Ħolma li la tberren f'moħħ Connie Camilleri għal dawn l-aħħar 54 sena. Wara ħafna ħsibijiet li għaddew minn moħħ Connie, hija ddeċidiet li twaqqaf fondazzjoni indipendenti fis-sena 1991. Fondazzjoni li ma' snin baqgħet tikber u taħdem biex tgħin lil persuni b'diżabilità isiru aktar indipendenti. Connie tkellmet ma' One News fejn fissret l-importanza li kull individwu ikollu l-indipendenza meħtieġa. Jiena bniedma li nixtieq li nkun indipendenti u fil-fatt nixtieq li anke sħabi jkunu indipendenti. Allura xtaqt li nibdew dan il-proġett. Nisperaw li iktar qudiem ikun hawn iktar bħalu, ma pass pass. Mista tagħmel kollox f'salt. Spjegat kif snin ilu kienet f'postijiet fl-Ingilterra, l-Olanda u anke d-Danimarka u rat l-avvanzi kbar faċilitajiet ta' nies bi bżonnijiet speċjali. Għalhekk li fetħet dar fin-Naxxar li hija attrezzata b'dak kollu meħtieġ biex jgħin lil dawn il-persuni. Fosthom hemm pool b'aċċess anke għal dawk li qegħdin f'wheelchair, lift mammar għal persuni neqsin mid-dawl, kċina adattata u anke kmamar tal-banju attrezzati għal nies bi bżonnijiet speċjali. B'kollox hemm 10 appartamenti, bil-maġġoranza tagħhom diġà ġew meħudin minn persuni sabiex jgħixu fihom fis-snin li ġejjin. Connie tgħid li dan il-proġett jista' jgħin lill-individwu jgħix għal rasu. Proġett għalhekk għamilni biex ma jfissirx li min se jiġi għandu jibqa' hawnhekk bil-fors. X'inhu ħossu iktar li jħossu jista' jkun iktar indipendenti mhix problema li imur iktar għal rasu. L-Open Day ta' din id-dar se jsir is-Sibt u l-Ħadd bejn l-10 ta' filgħodu u s-6 ta' filgħaxija.